Iktar minn 800,000 passiġġier waslu fl-Ajruport internazzjonali ta' Malta tul Awwissu li hija żieda ta' 8.4% meta mqabbel ma' Awwissu tas-sena li għaddiet. Fl-istess waqt, dan it-tkabbir wassal għal żieda ta' kważi 6% fil-movimenti tal-ajruplani u żieda oħra ta' aktar minn 7% fis-siġġijiet fl-ajruplani. L-użu tas-siġġijiet tal-Awwissu żdied ukoll biex issa laħħaq 88%. L-akbar suq baqa' dak tar-Renju Unit bi kważi 187,000 passiġġier. Din tfisser żieda ta' aktar minn 3% f'wasliet minn dan il-pajjiż meta mqabbel ma' Awwissu tal-2018. Il-Ġermanja kellha l-ikbar żieda fil-wasliet bi kważi 25% meta mqabbel ma' sena ilu. Ġew osservati wkoll żiediet fil-wasliet minn Franza, Spanja u l-Italja. L-iktar jum biżel tul Awwissu fl-Ajruport kien nhar Santa Marija bi kważi 30,000 passiġġier. Il-kumpanija li tmexxi l-ajruport qalet fi-stqarrija li dawn ir-riżultati huma dovuti għall-iskeda tas-sajf li minbarra li daħlet rotot ġodda minnu lejn pajjiżna żdiedet il-frekwenzi fuq diversi rotot eżistenti. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi laqgħa dawn ir-riżultati b'sodisfazzjon u spjega l-ħidma li se ssir fix-xhur tax-xitwa biex tkompli tingħeleb l-istaġjonalità. Flimkien mal-MIA, flimkien mal-Malta Tourism Authority, se naħdmu biex ix-xitwa li ġejja tkun xitwa tajba permezz ta' aktar konferenzi li jsiru f'pajjiżna permezz ta' aktar promotion biex is-seasonality tkompli tonqos. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.